Pitturi li qatt ma deru qabel mill-artist Malti Giorgio Preka jitħattu mawħut mill-eqdem artefatti fil-kollezzjoni nazzjonali. Fwirja ġdida nawgurata minn Heritage Malta fil-Gran Salon tal-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija fil-Belt, imsemmija Allat Moħbija, pitturi mistura ta' Giorgio Preka, il-wirja titfallenti fuq ġabra ta' 31 biċċa xogħol. Pionier tal-arti moderna f'pajjiżna, Giorgio Preka ħadem bħala restawratur f'dak li dak iż-żmien kien magħruf bħala l-Mużew Nazzjonali fl-istess binja fejn qed tittella l-wirja llum, il-Berġa ta' Provenza fit-Triq ir-Repubblika qabel ma ħalla xtutna l-kollox fl-1956. Huwa artist innovattiv li minkejja li jgħix barra minn pajjiżu għal diversi snin, imma kellu impatt qawwi fuq l-arti Maltija. Kien l-ewwel wieħed li tefa' żerriegħa ta' arti moderna. L-artisti l-oħra daru miegħu u kienu jqisuh bħala ikona. L-ispirazzjoni ewlenija wara x-xogħlijiet kienet il-mara rieqda, statwetta preistorika mill-ipoġew ta' Ħalsaflini li mal-milja ta' snin saret ġbija ikonika ta' Malta. Preka jinterpreta mill-ġdid bl-istil distintiv tiegħu tal-linji skuri l-wien jgħidu forom simplifikati u joħloq dialogu bejn il-wirt preistoriku u l-espressjoni artistika ta' żmienu. Preka fem li s-simboli tal-passat tagħna jibqgħu jispiraw forom ġodda ta' espressjoni, jibqgħu rilevanti għas-soċjetà tal-lum. Fil-fatt, din il-wirja żewweġ flimkien l-arkeoloġija, l-arti moderna, l-istorja u l-immaġinazzjoni b'mod li tistieden lill-viżitaturi ħares lejn il-legat kulturali ta' pajjiżna minn perspettiva ġdida. Fil-ftuħ tal-wirja, l-Ministru għall-Arti, l-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Malcolm Pola-Ġużgalja għalli din il-wirja jeżempju ċar ta' kif il-wirt kulturali tagħna jibqa' sors ta' aspirazzjoni li jkompli jiġġedded ma' żmien, għalli l-Gvern jibqa' impenjat jinvesti f'inizjattivi li jagħmlu l-kultura aktar aċċessibbli u jagħti spazju lill-arti Maltija biex tkompli tispira lil ġenerazzjonijiet tal-lum u għada. Il-wirja tibqa' għaddejja sal-4 Ottubru.